Mela, għadha kemm intemmet il-logħba bej Lazio u Inter, logħba li spiċċat 1-1 fil-fema tiegħi naħseb li r-riżultat ngħidu kien ġust. U ħanispjega għalfejn naħseb li kien ġust. L-ewwel taqsima, il-Lazio bdew bil-logħba f'idejhom, nieħduha aħna, jirnexxielu jiskurja Lautaro. U mbagħad fit-tieni taqsima skurja dak il-gow Milinkovic-Savic li fil-fema tiegħi komplet konferma kemm hu plejer kbir u mhux ta' bxejn jridu mal-Inter għaliex minn hekk ħoloq il-gow ta' drom. U mbagħad forsi stajna nagħlqu l-logħba aħna ma rnexxilniex. Ma tistax tirbaħ dejjem fil-futbol, anki jekk bħalma dejjem ngħid kontra it-timijiet qed nikkompetu magħhom għar-rebħ tal-kampjonat ma nistax infallu wkoll imma issa trid tara dawn x'ser jagħmlu meta jinżlu f'Ruma huma. Logħba fejn tista' tgħid kien hemm għandek żewġ episodji illi nixtieq nitkellem ukoll naqra fuqhom. L-għamna t-tkeċċija ta' Immobile fakritna ħafna fil-tkeċċija li kien hemm bejn l-inċident anzi Simeone Beckham fit-tazz tad-dinja ta' 98. Naħseb illi anki jekk Vidal għamel sliding tackle mu wara u eventwalment għala karta safra, Immobile naħseb ma kellux jitkeċċa fil-fema tiegħi, naħseb jien. Min-naħa l-oħra mbagħad tkeċċa sensi waqgħa l-provokazzjoni ta' Patrick Stefano. Mhux hekk. U tista' tgħid il-logħba intemmet b'dawn iż-żewġ episod kontroversjali u r-riżultat ta' 1-1. Hakimi kien tajjeb, Skriniar kien tajjeb illum, Lautaro li minkejja kollox skurja l-gow tal-rebħa, anzi tal-vantaġġ momentanju, pardon. Nistgħu ngħidu hekk l-importanti li ma ħriġniex minn Ruma b'telfa issem il-waqfa tan-nazzjonali, nispera li kulħadd jiġi lura qawwi sħiħ għaliex imbagħad hemm il-logħba tal-istaġun. Il-logħba. Qed nirreferi għad-derbi. Għalissa nifqgħu inkitbu fuq il-medja soċjali kollha tagħna, Facebook għal kontenut ġurnalistiku, video blogs fuq YouTube, Instagram għall-istejjer li qegħdin nagħmlu b'mod regolari fejn qed ngħaddu wkoll kummenti tiegħi b'mod iżjed frekwentu possibbli, anki konna s-sondaġġi tal-ġurnata u il-live gaming fuq Twitch, klik. Imbagħad fuq nfakkarkom ukoll fil-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing u Ejjabet idħlu fil-medja soċjali tagħhom u kif ukoll fis-siti tagħhom biex tkunu tafu żied fuq il-ħidmiet illi daw qegħdin jagħmlu. Klik hemmhekk ukoll. Kif tlestu minn dan kollu? Ħamlu li xjaten tridu. Saħħita issa.